13-il sena konsekuttiva ġiet varata edizzjoni oħra tal-Festival tal-Arti għat-tfal u żgħażagħ magħruf bħala Żiggużajk. Dan il-festival fost l-oħrajn jinkludi diversi wirijiet artistiċi infassla għal tfal sa 10 snin fl-isfond ta' reċtar, sfin, kantu, mima fost l-oħrajn. Il-patruna ta' dan il-festival Mart il-Prim Ministru Lidija Bela żaret din it-tnedija u tkellmet ma' tfal preżenti filwaqt li enfasizzat li l-arti u l-kultura huma l-pedamenti tal-identità u permezz tal-Festival Żiggużajk it-tfal ikunu qed jitrawmu b'konnessjoni profonda u dejjem lejn id-dinja tal-arti u l-kultura. Se jkun maħsub ukoll b'tali mod li akkomoda anke tfal li għandhom xi sensittività għas-sensi sabiex verament joħloq ambjent inklusiv. Dr. Abela aċċennat ukoll l-irwol importanti li l-arti għandu jkollu fl-edukazzjoni u trobbija ta' tfal. Rupert Ċefaj li huwa ċermen tal-Fondazzjoni Kreattività spjega kif din l-edizzjoni se ġġib magħha għad kbir ta' spettakli għal tfal ta' kull età. Id-direttriċi tal-Festival Marta Vella qalet li kull tifel u tifla jistgħu jieħdu sehem fil-qawwa trasformattiva tal-espressjoni artistika. Is-siparju fuq dan il-festival jinżel fit-19 ta' Novembru filwaqt li għal aktar informazzjoni jew biex jixtri l-biljetti wieħed għandu jżur is-sit www.ziggużajk.org.